Joseph Muscat qal li l-problema tal-immigrazzjoni irregolari tista' tiġi indirizzata biss jekk titla' fuq net tal-Aġenda Ewropea. F'każ li dan ma jsirx, Joseph Muscat qal li l-Gvern Malti għandu juża l-vito. Tkellem dwar l-iżball li ammetta li għamel il-Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi fuq il-każ tal-170 immigrant li ma tħallewx jinżlu Lampedusa u nġibu Malta. Jekk qed jgħidu li għamlu żball, dawk il-170 li suppost daħlu Lampedusa, issa jkun hemm l-ewwel flight taqbad u toħodhom Lampedusa, toħodhom l-Italja ħalli jaraw it-Taljani x'ħajamlu bihom. Semma l-patt tal-immigrazzjoni li ġie ffirmat 3 snin ilu u kif l-Unjoni Ewropea ħadet biss 300 immigrant mill-2000 immigrant illi wedet li ser tieħu minn pajjiżna. Joseph Muscat qal li dan il-patt ma kienx jiffirmah. L-istess kif ma kienx jiffirma test li ġie approvat mill-Ministri tal-Intern fil-Lussemburgu fil-jiem li għaddew. Dwar il-laqgħa tal-MCSD li saret nhar l-Erbgħa li għadda, Joseph Muscat qal li l-prijoritajiet tal-Gvern huma ħżiena. Għal dawk il-500 euro fil-ġimgħa żieda ma kellu bżonn l-ebda studju. Kellu bżonn studju biex jiġġustifika jekk għandu x'jagħti għajnuna lil familji minħabba il-prezz tal-fuel. U r-riżultat ta' dan l-istudju li ħajamlu studju ieħor biex jaraw kif jistgħu jgħinu li dawk l-iktar li huma vulnerabbli. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell li konfermat is-sentenza tal-ewwel qorti li l-qtil ta' Karin Grech kien wieħed mediko-politiku. Qal li huwa tistenna l-pożizzjoni tal-Gvern wara din id-deċiżjoni. Dwar id-divorzju, Joseph Muscat qal li l-partiti politiċi jridu jħallu lil poplu fil-libertà li jażelu. Dwar l-2800 żagħżugħ li ma tħallewx jivvutaw fir-referendum, Joseph Muscat qal li l-froġa għamilha l-Prim Ministru meta ddeċieda li jreġġa' lura d-deċiżjoni li kienet ħadet il-Kummissjoni Elettorali.